George twilet fi 12 ta' frar 1880, is-seba fost id-disa wlied ta' Sur Vincenz Spreka u s-Sinjura Natala imwilda Ceravolo. Ġie mammet fil-Knisja ta' San Domingo l-Belt nhar 17 ta' frar u ngħata l-ismijiet ta' George, Paolo, Manuel, Giovanni u Piju. L-isem George ifisser wieħed li jaħdem fir-raba. U George kellu jkun ħaddim biżel fil-alqa tal-mulej. Meta George kien għadu żgħir, il-qaddejja tagħhom fil-Omena ħadithom passiġġata ħdejn il-baħar, ftit il-bot mid-dar tagħhom fit-triq il-Punent. Il-baħar tant kien kalm li ċkejken George ħaseb li seta' jimxi fuqu. Ta' l-ewwel pass u baqa' nieżel. Il-qaddejja bdiet tajjat u b'xorti tajba kien hemm raġel bid-dajsa li salva lil George mill-arqa. Meta kellu madwar 5 snin, waqt li kien passiġġata mas-seftura fil-Omena viċin il-Knisja tal-Madonna tal-Pilar, George lema ħuffiċċja l-żagħżugħ li qegħdlu fidu orloġġ tad-deheb. Imbagħad ma derx iżjed. Qep ukoll l-arloġġ tad-deheb. Ħafna snin wara, dun George irrealizza li dak iż-żagħżugħ kien San Mikiel u l-arloġġ tad-deheb kien ifisser l-arloġġ ta' talb li dun George kellu jikteb as-soċi tiegħu b'talba għal kull kwarta tal-ġurnata. Ta' tifel li kien, xibra spura għamel ukoll. Darba meta kien għadu ċkejken, u seraq gandlir mis-sagristija. Ħadu d-dar u tgħidx kemm natfu biex ġibu l-leq. Meta George mar er, il-konfessur qallu biex imur ipoġġi ħlura fejn kien. It-tifel obda u mar poġġa l-gandlir minn fejn kien ħadu. Għalkemm George twilet il-belt, meta kien għadu tajet għażejra l-familja tiegħu marret toqgħod il-ħamrun. Hemm daħal abbati fil-Knisja ta' San Gaetano. Darba telha ma' tfal l-oħra fuq iċ-ċinta tal-Knisja. Ċertu Wistin Pisani, raġel b'saħħtu, kien magħhom ukoll. F'ħin minnhom dar fuq George, qabdu minn taħt tabtu u dendlu l-barra miċ-ċinta tal-Knisja. George beża ħafna u l-ħsieb tal-mewt għadda minn moħħ iċ-ċkejken. Darb'oħra meta George kien abbati, daħal fis-sagristija u lema il-kafe u żewġ biskuttelli lis-sagristan kien iħejja l-qassis li kien qed iqaddes. George waqgħet lu żaqqu u ħaw wieħed minn dawk il-biskuttelli. Meta sar jaf, is-sagristan irrabja u qallu: "Preka, jekk trid biskuttell jiena nagħtik, imma ra ma tmiss minn tal-qassisin għax toħroġli ta' ħmar." Fi tfulitu George kien jieħu l-istudju bis-serjetà u fil-fatt irnexxielu jidħol il-liċeju. Madankollu għallob ma tantx kien jinqala. Meta sħabu kienu jilagħbu b'xi ballun taċ-ċarruta, lil George kienu dejjem iħallu għall-aħħar. Imbagħad, meta jkunu nażlu tfal kollha, tan-naħa spiss kien jgħid lil tan-naħa l-oħra: "Lil George, uħuduh b'xejn." Għalkemm George ma kienx jaf x'kellha tkun il-missjoni tiegħu aktar il-quddiem, fi żmien li fih kien il-liċeju kien jinżel lejn ix-xatt tal-belt u ġieli telgħu wkoll fuq xi skejjen fil-port il-kbir. U kien joqgħod jitkellem mal-baħrin dwar ir-reliġjon Nisranija u wħud minnhom, aktar x'għax kienu jiggustawh, kienu joqogħdu jisimgħuh dak li kienet jipprova jgħidilhom. Dan kien l-ewwel pass fit-triq li kellu jitterraq matul ħajtu, jiġifieri t-triq tat-talim. Il-liċeju kien il-belt u George kien jimxi mill-ħamrun u lura kuljum. Jum wieħed u sejjer id-dar, iltaqa' mal-liem tiegħu Duner Colemon Palaw ħdejn il-mal il-Furjana. Imxew biċċa flimkien. F'ħin minnhom Duner Cole dar fuq it-tfajjel George u b'ton profetiku qallu: "Preka,
inta tikber u nies li jibżaw minn Alla qatt jidħlu fil-ħbiberija tiegħek u inti tagħhom. Inti ssib xortik magħhom u huma jsibu xortihom permezz tiegħek. Meta temm il-liċeju, George Preka beda jistudja biex isir saċerdot. Nhar 17 ta' Deċembru 1904 uħa s-suddjakonat fil-Konkatedral ta' San Juan. Fit-triqithom lejn il-Ħamrun, meta l-karozzin li kien rikeb fuqu fl-imkien ma' missieru, kien għaddej minn fejn illum hemm il-monument ta' Kristu Re, instemed vuċi ċara tgħid: "Jien illum arrastek mal-Knisja tiegħi." Missieru wkoll semagħha tajjeb din il-vuċi. George kien jiddispjaċi ħjara lil dawk il-ftit li kienu jgħalmu d-dutrina bosta drabi ma kienux ippreparati sew. Meta kien għadu seminarista, sema li s-sagristan jgħallem id-dutrina lit-tfal. Tifel minnhom staqsieħ: "Allura jekk Alla għamel kollox, lilu min għamlu?" Is-sagristan wieġbu: "Alla saru waħdu." Din kienet erezija, għaliex Alla kien minn dejjem. Aktar x'kien minħabba f'hekk li f'Dun George nibtet ix-xewqa li jwaqqaf soċjetà ta' katekisti li jkunu kapaċi jgħallmu tagħlim tajjeb lill-oħrajn. Huwa għamel ħbieb ma' grupp ta' żgħażagħ li kienu jiltaqgħu quddiem il-Knisja tal-Ħamrun. Dawn ma kellhom l-ebda tagħlim u kienu jintefgħu jpejpu, jitkellmu fuq il-futbol u jiċċajtaw. Is-seminarista George beda jiltaqa' magħhom b'mod regolari biex jgħallimhom dwar Alla, Sidna Ġesu Kristu u suġġetti importanti oħra.